Il-Gvern ta' Robert Abela qed jibqa' juri biċ-ċar li ma jridx li tiżdied it-trasparenza u l-parteċipazzjoni pubblika fl-operat tal-Awtorità tal-Ambjent u Riżorsi. Aktar minn ġimgħa wara li l-Partit Nazzjonalista ppreżenta abbozz ta' liġi biex deċiżjonijiet dwar l-ambjent jittieħdu b'mod aktar apertu pubbliku, il-Ministru Aron Farrugia għadu jrid jiddiskuti u mhux lest jikkommetti ruħu li jappoġġa dan l-abbozz. Aħna bħalissa qed nieħdu nota ta' dan u fil-jiem li ġejjin fil-Parlament ikolli iċ-ċans illi nirreġixxi għal dan ukoll. Għadek qed taħsibha ġifieri? Qed ngħidlek illi Iċ-ċermen favuri minn għadek qed taħsibha. nista' inwieġeb fuq il-Private Members Bill il-mument illi jiġi intavolat u allura fil-Parlament jibda dibattitu. Il-Ministru Farrugia qed jibqa' ma jridx jikkommetti ruħu dan minkejja li sorsi li tkellmu ma' Net News spjegaw kif iċ-Chairman tal-Awtorità tal-Ambjent u Riżorsi Viktor Għaxaq qed jaqbel mal-proposti tal-Partit Nazzjonalista. Min barra l-appoġġ ta' Chairman tal-ERA, il-kap ta' delegazzjoni laburista fil-Parlament Ewropew Alfred Sant qal pubblikament li dan huwa abbozz importanti li għandu jkun approvat. Il-Ministru Farrugia tana dawn il-kummenti waqt konferenza tal-aħbarijiet dwar strateġija fil-innovazzjoni li matula u stess ammetta li f'dan il-qasam ma sar xejn minkejja li l-Partit Laburista ilu 8 snin fil-Gvern. Għal ħafna snin fejn jidħol tibdil fil-klima kellna ħafna studji, ħafna laqat, diskorsi, imma ftit li xejn azzjoni. Bin-nuqqas ta' ħidma tiegħu ftit ta' xhur ilu l-Gvern Laburista rċieva ċertifikat ieħor negattiv meta rriżulta li jinsab fil-qiegħnet fost il-gvernijiet tal-istati membri dwar l-użu tal-enerġija rinnovabbli. U dan skont l-istatistika ippubblikata mill-Unjoni Ewropea stess.